tfal, kif intom? Darba waħda, raġel li kien jismu Franġisku u li kien jgħix ġewwa Assisi fl-Italja, rid juri lin-nies kemm għandhom ikunu grati għar-rigal tal-ħajja u l-ħolqien kollu, fosthom għall-qamar. Huwa kien jirreferi għax-xemx, għar-riħ, għall-arja u għan-nar bħala ħutu subien. U għall-qamar l-istilel, id-dinja, l-ilma u l-mewt bħala ħutu bniet. Għad ħsibt fil-qamar bħala ħuk? Bħal ħuk u bħalek il-qamar jinbidel kull lejl u tista' tarah jikber fid-daqs tiegħu sakemm jsir dawra tonda kbira. Il-prayer space li ser nagħmlu jisimha Ħuk il-Qamar u għandna bżonn karta b'forma ta' qamar, imqas u marker. Ħu ftit ħin biex taħseb kif bħal ħuk il-qamar intu wkoll qiegħed tikber u tinbidel. Bħal ħuk il-qamar jista' jkun li inti wkoll tispikka fil-ħajja tiegħek għaliex aħna l-koll uniċi. Kif tħossok dwar dan? Ħu l-karta b'forma ta' qamar sħiħ u pinġi l-qies tal-qamar tiegħek. Issa għala ftit għajnejk u tkellem ma' Alla dwar kif qed tħossok waqt li inti qed tinbidel u tikber. Dan il-qamar tal-karti ser jifakrek tħares lejn il-qamar jiddi fis-sema kull lejl waqt li tarah jikber u jinbidel fid-daqs tiegħu sakemm jsir qamar kwinta. Saħħa tfal u ħudu ħsieb.